ħanamel appell permezz ta' dawn il-ftit sekondi, appell fqir li da parti tiegħi jiena kull ma jiena llum ċittadin normali, ordinarju, sempliċissimu. Biex il-pajjiż jingħaqad u l-ferita tfieq, jeħtieġ il-mexxejja tal-pajjiż kollha u l-mexxejja tal-istituzzjonijiet tal-pajjiż jiġbdu l-istess ħaber. Però b'rispett u b'sens ta' qima lejn il-kariga importantissima tal-Prim Ministru, nagħmillu stedina jew appell li ħafna, però ġenwin mill-qalb. Jekk u jien nemmen li kapaċi jagħmilha Roberta Vela. Deep down, I believe that he has the decency and the courage to do the right thing. U hemm modi diversi kif matul dan il-weekend il-Prim Ministru tal-pajjiż jagħmel ġest, m'iniex qiegħed hawn biex ngħidlu liema ġest, għax inkun prożuntuż. U m'għandix inkun jien ngħid il-Prim Ministru x'għandu jagħmel biex ħadd ma jifhem li qed nindaħal fejn ma jesanix. Però jista' fl-istess ħin jagħmel ġest. Jista' jattendi l-quddiesa, il-ħadd filgħodu. Jista' jattendi il-post fejn inqatlet. M'iniex qiegħed hawn biex ngħid il-Prim Ministru, però li hu żguru li l-pajjiż aċċan għal messaġġ ta' għaqda.